Fil-Mużew Malta fil-Gwerra l-Birgu qiegħda tittella wirja unika bl-isem ta' tieqa fuq l-istorja li tfakkar 80 sena minn meta Operation Pedestal messet ma' pajjiżna bil-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija. Tieqa fuq l-istorja qed tittella tielet darba b'inizjattiva bejn il-Fondazzjoni Wirta Artna li tamministra l-Mużew Malta fil-Gwerra u l-Fondazzjoni Kottonera. Operation Pedestal bdiet b'14 il-bastiment u waslet f'pajjiżna b'5 bastimenti. 3 minnhom daħlu fi-13 ta' Awwissu, ieħor fl-14 ta' Awwissu u l-istess Ohio f'jum Santa Marija. Dan il-konvoj daħħal f'pajjiżna provvisti ta' fuel u ikel li ċertament kienu raġġ ta' tama l-poplu Malti li kontinwament kienet jiġi assedjat mill-forzi Ġermaniżi u Taljani matul it-tieni Gwerra Dinjija. F'din il-wirja qegħdin jiġu esebiti diversi artifatti mill-mużew stess ftit il-bogħod flimkien ma' oħrajn li normalment ma jkunux esebiti, iżda li jkunu f'riserva, kif jispjega iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Wirta Artna Mario Farrugia. Biex nagħmlu din il-wirja, aħna ħadna numru ta' artifatti mill-mużew innifsu, però wkoll mill-kollezzjoni ta' riserva. Affarijiet li normalment ma jkunux għall-wirji. U bekk poġġejna numru ta' artifatti illi permezz tagħhom qed ngħidu l-istorja ta' dan il-konvoj. Barra minn hekk din l-edizzjoni żiedet mal-wirja tas-soltu b'mixja madwar l-artifatti fil-mużew li tkompli ma' dik esebita ġo-tieqa ftit metri l bogħod. Bekk il-viżitatur jingħata esperjenza holistika ta' dak li pajjiżna għadda minnu matul it-tieni Gwerra Dinjija. Fost l-artifatti esebiti hemm dokumenti, il-bis militari, armamenti u ritratti li għatu rendikont ta' dak li ġara f'pajjiżna matul il-gwerra. Il-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera, Glenn Bedingfield, stqar kif din l-inizjattiva mal-Fondazzjoni Wirta Artna tkompli żżid l-attrazzjonijiet ġewwa l-Kottonera filwaqt li ħeġġeġ lil dawk interessanti jattendu għal din il-wirja. Għadmu ħafna mal-Fondazzjoni Wirta Artna bħala Fondazzjoni Kottonera biex inkomplu nżidu l-attrazzjonijiet fil-Kottonera. Għandna ħafna attrazzjonijiet u din illi qegħdin nagħmlu llum din il-window exhibition hija attrazzjoni oħra. Il-wirja se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru f'dawn il-ħinijiet. Mela, il-wirja nnifisha wieħed jistaqra b'xejn minn barra tul il-ġurnata kollha, ġifieri bejn l-10 u l-5. Il-mużew miftuħ l-istess ħinijiet u miftuħin mit-tnejn sas-sibt.